għedet tal-relegation pool issa huwa deċis meta fl-aħħar partita f'din il-parti tal-klassifika rat li t-tim ta' Pjetà jieħu il-minimu ta' punti li kellhom bżonn dak ta' punt fidro li huma akkwistaw kontra Hamru Spartans bl-iskor ta' 1-1. Riżultat illi bekk allura jikkundanna li t-tim tal-Mosta illi staġun ieħor ikollhom jikkuntentaw minkejja l-wirjiet pożittivi li kellhom hawnhekk propju f'taqali fil-Kapjol Premier dal-istaġun illi flimkien ma' Hamru Spartans ġew relegati għall-ewwel diviżjoni. Floriana u Pjetà għalhekk jikkonsolidaw posthom fil-Premier staġun ieħor. Kronaka tal-partita, 5 minuti l-op li tensjoni ċari ta' Pjetà mill-ewwel minuti daqa tarasta Kamenzuli pallun jistampa mal-lasta biex 3 minuti wara ikun Dinov biċċa xogħol tajba tiegħu mal-linja jidħol bir-ras Kondev u jitfa' l-Hospers fil-vantaġġ biex fil-11 minuta jerġa' jkun Dinov din id-darba però ikun huwa illi jimpenja lil Falzon goalkeeper żagħżugħ interessanti għat-tim ta' Hamrun illi għat-tieni darba konsekutiva kien qed jiddefendi l-lasta għat-tim Hamrunis. Fit-28 minuta Rejn Kamilleri tajjeb bit-takkuna lejn Kondev iżda il-plejer Barrani ta' Pjetà jagħmel l-impossibbli u jfalli minħal il-lasta. Il-ftuq tat-tieni taqsima rajna Hamrun aħjar mill-avversarji bl-ewwel fil-5 minuta Manġon bċans ta' dro illi ra l-ħok isalva ta' jibsaħ biex fit-22 minuta corner ta' Kevin Borch Kuċċardi għal-ftit ma jġibx il-gol ta' dro. Però għal dan il-ċans mitluf l-istess żagħżugħ Kuċċardi li kien jieħu post Gejta Spiteri f'din il-partita li ma dehx fl-iskwadra Hamruniża flimkien ma' Sadowski u Kordina rajna lil-Sultana cross ta' dan il-veteran Captain Hamrunis jidħol b'akrobazija Kuċċardi minn pożizzjoni angulata jagħmel l-iskor 1-1 biex fit-80 minuta ikun Falzon illi ċaħħat mill-Pjetà illi serħu rashom 10 minuti bit-tmiem biex bekk però tintemm il-partita bil-Pjetà kuntenti xorta waħda. Riżultat ta' dro Pjetà 1 Hamru Spartans 1 bi OV player tal-lova il-player Svetlan Kondev ta' Pjetà Hospers.